L-aħbar li l-eks baħħara tas Simalta tħallsu dak dovut lilhom wara snin sħaħ staġnati fil-qorti anqal sodisfazzjon f'bosta, inkluż f'minħadem fl-ola livelli ta' din l-entità. One News tkellem ma' Marlene Mizzi li għal snin sħaħ kienet iċ-chairman tas Simalta. Staqsejniha dwar xi jfisser dan il-ftehim għall-eks ħaddiema tagħha. Li inti għandek tieħu flus, li għandek tieħu ġustizzja u ma toħodix għal dażmin kollu hija xi ħaġa illi l-ħadd ma ħadd gost, speċjalment dan nies tas-Simalta illi intortament flus li kienu tagħhom kellhom jiġġieldu għalihom il-qorti. Mizzi fakret kif dan it-tkaxkir ta' saqajn wassal biex uħud ma laħqux din il-ġustizzja ssir magħhom. Bqajt ngħinhom sal-aħħar u għalija sodisfazzjon kbir illi qed narahom almenu dawn in-nies issa ħadu dar ħaqhom. Ma ninsewx li kien hemm minnhom li ġa mietu, li ġa ma rawx il-ġustizzja ssir magħhom għaliex dak żmien twil. Kien gvern nazzjonalista b'mod partikolari dak iż-żmien il-Ministru Ostingat li fl-2005 iddeċida li s-Simalta kellha tagħlaq il-bibien tagħha. Ostingat ma ġixxix biss b'arroganza fil-konfront tal-bord tas-Simalta iżda anke ma' ħaddiema li ma kellhomx jaqsmu xejn ma' dak li rid u l-gvern tiegħu. Staqsejna lil Marlene Mizzi x'differenza ta' attitudni tara bejn dak li kien jiġri qabel u dak li hemm illum, fejn il-Ministri Ewwin Bonnici u Edward Zammitlu mexxew negozjati li nagħlqu b'suċċess. Però d-differenza bejn iż-żewġ partiti b'żewġ gvernijiet kienet li wieħed kellu asset u dan asset kisru u l-ieħor ma sab xejn. Ġifieri ma nistgħux nagħmlu comparison eżatt, ħlief li ministru kissira u żewġ ministri għamlu ġustizzja ma' min bata.